Fejn tidħol is-saħħa tal-bniedem ma nistgħux nirriskjaw, ma nistgħux nilagħbu mas-saħħa tan-nies. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech il-ħadd filgħodu f'intervent telefoniku fuq Net FM fejn qal li l-politika tal-bluff ta' Robert Abela ma tistax tilab mas-saħħa tan-nies. Fil-waqt li Robert Abela jibqa' dej business as usual, jipprova jatti x-xemx bl-arbil u jipprova jikkonvinċina illi m'għandniex għalfejn nippreokkupaw ruħna. Fl-istess waqt għandna issa il-Ministru tas-Saħħa li fl-aħħar qed jirrikonoxxi illi s-sistema tas-saħħa tagħna qiegħda fi kriżi. U allura iva tista' tikkollassa. Bernard Grech qal li fid-dawl ta' dan kollu twaqqaf il-COVID Action Team sabiex il-Partit Nazzjonalista ikompli jaħdem biex tirpilja l-ekonomija, iżda wkoll biex il-poplu Malti wawċi jibqa' b'saħħtu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li huwa evidenti illi l-Gvern tilef il-kontroll ta' din il-pandemija. Dan għaliex hekk kif qed jiżdiedu l-każijiet pożittivi qed tkun kompromessa s-saħħa tan-nies. Tant li kien hemm sitwazzjonijiet fejn ġew posposti operazzjonijiet mhux urġenti għax ma kienx hemm biżżejjed ħaddiema fil-qasam tas-saħħa. Fid-dawl ta' dan kollu Bernard Grech appella lill-Gvern biex ma jibqax injora r-realtà ta' dak li għaddejjin minnu bħalissa. Kemm huwa importanti illi immedjatament il-Gvern ma jibqax ixammar imnieħru, il-Gvern ma jibqax jostina rasu u ma jeħux dawk il-miżuri importanti li għandu jagħmel biex innaqsu il-każijiet. Bernard Grech tkellem ukoll fuq it-teleworking fejn dan għandu jkun attwat f'ċerti postijiet tax-xogħol sabiex jitnaqqas it-tixrid tal-coronavirus. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li ma jistax ikun illi t-tfal jibqgħu jiżolaw ruħhom minħabba l-ħajja maġla tal-ġenituri. Għalhekk huwa importanti li jsir aktar investiment fl-ambjent ta' madwarna biex it-tfal ikollhom fejn jiddevertu f'arja nadifa. Bernard Grech qal li l-bniedem ma jistax ikun b'saħħtu biss għax ikollu l-flus imma rrid ukoll ħin ta' rilassament. Għalhekk l-ambjent ta' fejn ngħixu irid isir mutur ekonomiku illi jgħin ukoll fil-prodott turistiku ta' pajjiżna. Ejjew flimkien nagħmlu din il-qabża ġdida ta' kwalità bħala poplu Malti u għawċi wieħed maqut. Illi l-ambjent tagħna allura mhux biss nippreservaw imma nagħmluh ukoll parti integrali mill-futur u s-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq fuq l-importanza li ħadd ma jibqa' lura u jkun hemm patt soċjali mal-imsieħba soċjali kollha. Jissaħħaħ kull individwu, jissaħħaħ kull grupp soċjali, jissaħħu l-familji tagħna flimkien u mbagħad insaħħu lil pajjiżna u għalhekk nissaħħu flimkien. U kif il-ħadd filgħodu saret iċ-ċerimonja ta' jum it-tifkira Bernard Grech sellem il-memorja ta' dawk kollha li tilfu ħajjithom sabiex jibqgħu jiddefendu lil pajjiżna.